Ġibdu ajruplan ta' 60 tunnellata għal kawża ġusta. Dan xogħol 9 gruppi ta' bejn 20 u 25 persuna fir-raba' edizzjoni ta' Planepool, attività organizzata mill-kumpanija DHL biex flimkien ġabru 2300 euro b'risq Puttino Cares. L-ajruplan li ġibdu ma kienx miż-żgħar, Boeing 757 Freighter. Is-somma miġbura din is-sena bekk tingħaqad ma' 7,000 euro miġbuda f'din l-attività fis-snin moddija. Alan Grima, parteċipant u rappreżentant ta' kumpanija lokali, stqar magħna li xħassew li jkunu parti minn dan il-ġest nobli. Attivitajiet bħal dawn iġibuna flimkien bħala tim, pero barra minnek ovvjament nkunu qegħdin li taf li qedtejn il-ħaddieħor iġeluna nipparteċipaw fihom. Il-kap eżekuttiv ta' Puttino Cares, Renny Zerafa, stqar ma' news li attivitajiet bħal dawn huma ferm importanti għaliex bħalissa fir-Renju Unit qed jitilgħu bejn 60 u 90 pazjent f'xahar fi 30 sptar differenti.